Dan Clint Abela Wedge xi snin ilu kien marid bil-lukemja. Illum Clint fiq minn din il-marda u qed jaħdem bħala hairdresser. Nhar il-Ħadd fis-salon tax-xahar ta' Clint fis-Swatar se ssir attività bil-flus miġbura jmorru brisq il-pazjenti li qed isofru mill-marda tal-kanċer. Għal Clint li se joffri 30% mill-flus li daħħal matul il-ġurnata lill-Ewropa Donna, il-ġlieda tal-kanċer għandha sinifikat importanti. Fil-passatina stess kelli lukimja ġifieri u allura awtomatikament xi avviċinat nisni mill-ewwel għajt l-interess għax kemm jista' jkun importanti li noħolqu awareness għal dawn l-affarijiet. Allura bla ebda dubju li she came to the right person naħseb. Nhar il-Ħadd min irid jista' jmur u jisbogħ xaru r-roża, il-kulur assoċjat mal-kanċer. Ħankunu qed niġbru fondi għall-Laqgħa Ewropa Donna tal-Breast Cancer ta' Malta. Ħankunu qed noffru ġifieri kull tip ta' hairdressing services, color cuts. U apparti minn hekk, ir-rappreżentanta li avviċinatni biex nagħmlu l-event, hi stess ġifieri min jedda ħadd tiġi hawnhekk u ħanisbaw l-10 roża. Kif kulħadd jaff il-kulur rożu għall-kulur tal-breast cancer, ħajkonna attività sħiħa. Min mhux interessat f'xi servizz tax-xahar xorta waħda jista' jattendi u jgħin. Min ma jridx jagħmel bħala servizz u hekk xorta jista' jiġi hawnhekk għax ħajkonna ġifieri kaxix fuq barra biex jagħtu d-donation u hekk ħajkun atmosfera sħiħa mhux just hairdressing, etc. ħajkonna muffins roża, l-ħanut ħajkun imżejjen sabiħ. F'Malta Ewropa Donna mhux biss tgħin lill-persuni li jsofru mill-kanċer tas-sider u rabathom imma wkoll toħloq għarfien dwar din il-marda.